Il-kumpanija tal-avjazzjoni SR Techniques ħabbret li se tibni hangar mifrux fuq medda ta' 30,000 metru kwadru biex tkun tista' ssewwi sa 6 ajruplani fl-istess ħin. Dan l-investiment ta' 40 miljun euro se joħloq 350 impjieg ġdid u se jwassal biex Malta tospita ċentru ta' eċċellenza tas-settur fil-Mediterran. Il-General Manager tal-kumpanija Sur Arthur Magri spjega li l-kumpanija se tibni l-hangar il-ġdid b'diversi spazji ta' parkeġġ għall-ajruplani fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. L-ispazju ta' 30,000 metru kwadru se jospita workshop u faċilitajiet ġodda l-manutenzjoni u l-ispezzjonijiet tal-ajruplani żgħar. Ħajkonna kostruzzjoni ta' żewġ hangars separati b'workshops fin-nofs u uffiċini. Kull hangar ħajkun jeżak 3 ajruplani ġo fih. Narrow body, klieta narrow body, kella wieħed wide body ġo fih u ħajkun hemm l-istess simili tal-manutenzjoni li qegħdin nagħmlu diġà minn Saf Aviation Park. Body wide body differenza huwa wieħed huwa single aisle, li ġifieri jkollok kuritur wieħed fl-ajruplan u l-oħrajn ikollok żewġ kurituri minn fejn tgħaddi. Is-Sur Magri qal li mindu l-SR Techniques bdiet topera f'Malta impjegat ma' 300 ħaddiem Malti u ħadmu fuq madwar 270 ajruplan. Fakkar ukoll il-kumpanija kontinwament investi f'taħriġ xieraq biex l-impjegati jkunu jistgħu jevolvu fl-industrija b'mod li huma dejjem ikunu sikuri. B'dan il-proġett ħankunu stabbilixxejna ruħna flimkien ma' Lufthansa bħala żewġ plejers kbar fis-settur tal-avjazzjoni fl-Ewropa u naħseb li bejn iż-żewġ MROs li jkunu preżenti jkun hawn opportunitajiet sbieħ għal iktar xogħol ta' manutenzjoni. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li dan l-investiment kien dovut għall-impenn kollettiv tal-pajjiż u tal-imsieħba li waslu għal storji oħra ta' suċċess. Il-Ministru spjega wkoll li l-Gvern dejjem sab kollaborazzjoni eċċellenti mill-kumpanija u dan l-aħħar nidew kampanja nazzjonali biex jippromovu l-opportunitajiet ta' xogħol fis-settur tal-avjazzjoni. U mifhum li d-domanda trasport bl-ajru se tiżdied madwar 4.3% fi żmien 20 sena, illi fuq livell lokali jfisser li pajjiżna se jkollu rwol ferm aktar kruċjali u kompetittiv fl-industrija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.